Ma issa se naqra l-istorja meħuda mill-ktieb Minn fuq il-adba ta' Charles Asa u l-istorja li għażilt illum jisimha Pauline. Meta Malta kienet għadha kolonja Ingliża, kien hawn ħafna soldati u baħrin u kont issib ħafna ħwienet tax-xorb fejn in-nies tas-servizzi setgħu jiddevertu. Dawn il-ħwienet li wħud minnhom ma kellhomx fama tajba, kont issibhom fil-belt fil-Florjana u l-Isla. In-nisa li kienu jaħdmu f'dawn il-ħwienet ma tantx kienu jissemmew tifkir mill-bqija tas-soċjetà, iżda kif jiġri dejjem iktar lesti li niġġudikaw u nikkundannaw milli nippruvaw nifhmu u ngħadru. Meta Kristu kien qal min hu bla ħtija jitfa' l-ewwel ġebla, kien jaf x'qed jgħid. Kemm huwa aktar faċli li titfa' ġebla lejn ħaddieħor milli lejk innifsek. Hemm ħafna fostna li dejjem lesti biex jippuntaw sebaħħhom il-werrej lejn ħaddieħor mingħajr ma jintebħu li meta jkunu qegħdin jagħmlu hekk, l-erba' swaba l-oħra jkunu qegħdin jippuntaw lejhom stess. Ħafna drabi l-ħtija tagħna tkun akbar minn ta' ħaddieħor. Waħda minn dawn in-nisa kien jisimha Pauline. Fil-fatt qabel ma daħlet taħdem f'wieħed minn dawn il-ħwienet li kien hemm l-Isla, kien jisimha Paulina. Kienet minħal qormi, imma l-Baħrin bdew jsejħula Pauline u dan l-isem oġoba u baqgħet trid li kulħadd isejħilha bil-verżjoni Ingliża ta' isimha. Meta ġiet toqgħod fir-raħal tagħna ma kinitx għadha taħdem fil-ħwienet tax-xorb, imma kienet sabet xogħol bħala seftura ma' familja sinjura li kienet toqgħod il-belt. Imma n-nies dejjem lesta li titkixxef fuq għajra, malajr saret taf min kienet u fejn kienet taħdem u malajr bdiet tivvinta l-istejjer fuq l-tibi fil-għaxija fis-sajf. Kienet tgħix weħedha u ftit li xejn kienet tkellem nies. Filgħodu kmieni kienet titlaq lejn il-belt tax-xogħol u meta terġa' lura fil-għaxija kienet tidħol f'dara u ma toħroġx. Kienet tagħlija weħedha. Forsi għax kienet taf li n-nies kienet għajna fuqha. Darba waħda kont ġej lura mill-belt is-sibt filgħodu. Kienet drawwa tiegħi li nhar ta' Sibt nidħol sal-belt u niltaqa' ma' xi ħbieb u mmorru nieħdu kafè fil-Pjazza Reġina. Kienet ħarġa li qatt ma kont irrid nitlef u ġieli mort ukoll meta kont ma niflaħx. Is-sibt filgħodu nħobb noħroġ minn dejjem hekk kont, hekk kif rajta ħdejn il-venda, indunajt li kellha żewġ basktijiet li kienu jidhru tqal. Pauline ma kienitx xieħa ma naħseb li dakinhar kellha bżonn min jgħinha. Wara kollox, jien kont se nirkeb fuq l-istess karozza u kont se ngħaddi mill-istess triq. Hawnhekk ftakart kienet qalt li ommi. Jekk jista' jkun lil dik il-mara tkellimix. Ta' mara twajba li kienet, ommi kienet tibża li Pauline tista' tqabbadni it-triq tal-infern. Ma tajtx każ x'kienet qalt li ommi u wersaqt fuq Pauline. Jien noqgħod ħdejk fit-triq, għedtilha. Jekk trid nista' ngħinek iġġor dawk il-basktijiet. Ħarset lejja u deret mistħija. U m'hemmx għalfejn grazzi, u mhix tqal. Hawn ħarsti waqgħet fuq wiċċha u mill-qrib stajt ninduna li din il-mara għalkemm ma kienitx għadha żgħira, kienet għadha tgawdi ċerta żbuħija naturali. Min jaf kemm kienet isbaħ meta kienet għadha fl-aħjar tagħha. Jien kont naf li dawk il-basktijiet kienu tqal għaliha. Ħallini ħanejnek, għedtilha. Oqbad basket minnhom u hekk kif ġiet il-karozza, tlajt qabilha u qtajt il-biljetti. Pauline ħarset lejja u xi ftit mistħija qalt li issa aħjar ħallas li l-karozza wkoll. U ħaġa żgħira u ġibta u poġġejna bil-qiegħda fuq sit kważi f'nofs il-karozza. Matul it-triq badna nitkellmu u minn dakinhar għamilna ħbieb. Ftit nies kienu jkellmuha fit-triq u kienet tieħu gost li għall-inqas kien hemm xi ħadd li ma kienx iħares lejha bl-ikraħ. Mhux l-ewwel darba li waqaft inkellimha fit-triq u ommi tgħidx kemm damet gerger li ma kontx qed nagħmel ħaġa sew.
dik m'għandekx xi trida? Kienet tgħidli. Min jaf x'kienet daħlet f'rasha. Jien kont inkellimha għax tassew li kont nieħu gost nitkellem magħha. Il-ħbiberija bejni u bejn Pauline komplet tikber għalkemm kien hemm differenza kbira fl-età. Kont nieħu gost nitkellem magħha u issa li kont sirt naf aktar mill-qrib fimt kemm in-nies kienu preġudikati kontra tagħha. Ma kontx niltaqa' magħha ta' spiss u lanqas ma kien hemm xi intimità bejnietna, iżda ġieli iltqajt magħha l-belt fejn kienet tħobb tmur u ġejna flimkien lejn id-dar. Il-ħars tal-ġirien kien ifisser ħafna. Iżda jien qatt ma tajt kasu. Darba waħda Pauline qalt li din il-ġrajja. U hemm tieqa fl-ewwel parti tal-istorja.